Insellem l-semmija kollha ta' Radio Marija u nsellem l-semmija kollha ta' Radio Marija YouTube ta' Dioċesi. L-semmija kollha ta' Radio Marija YouTube ta' Dioċesi. L-sali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex ta' Dioċesi. L-sali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex ta' Marzu. Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex ta' Marzu. Benefatturi ħajjini Madonna ta' Pinu Sant'Varju. Għal-bżonnijiet fatturi ħajjini Madonna ta' Pinu Sant'Varju. Grazzja speċjali bżonnijiet Madonna ta' Pinu. Grazzja speċjali bżonnijiet Madonna ta' Pinu dan l-istazzjon. Ċelebrant huwa din ġeranju dan l-istazzjon. Ċelebrant huwa din ġeranju dan l-istazzjon. Ċelebrant l-istazzjon. Ċelebrant Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Minn dan il-kappella, minn dan il-Madonna Kapinu, il-post minn il-Madonna Kapinu biex niġu post il-Madonna Kapinu Fezjes semmija kem ta' radio Fezjes semmija kem ta' radio Fezjes sellu permezz tal-internet Fezjes sellu permezz tal-internet Fezjes sellu il-kol poplu wieħed Fezjes sellu il-kol Onna Marija Onna Marija l-imħabba ta' bina Onna Maran il-moment partikolari Onna Maran il-moment partikolari Onna Maran il-moment din nofru Onna Maran il-moment bħala din nofru Onna Maran il-moment muskat għal fejqan Onna Maran il-moment muskat interċessjoni għal fejqan Onna Maran il-moment muskat ħuti il-kol kem aħna mid-dinja muska imma l-kol ħuti il-kol kem aħna mid-dinja muska fil-madina ejjew għalek muska fil-madina għal ħtijetna ejjew għalek muska fil-madina muska fil-madina mulej muska fil-madina jirajk biex tilqa jirajk mulej biex tilqa mulej inti raj tajjeb mulej inti raj tajjeb mulej Spanja mulej Spanja inti l-autoris mulej Spanja tal-fejqan u tal-paċ mulej Spanja tal-fejqan u tal-paċ tal-fejqan biex jaħfrilna d-nubietna tal-fejqan biex jaħfrilna d-nubietna tal-fejqan biex jaħfrilna nitolbuk biex jaħfrilna xana għattakkis taħna biex jaħfrilna xana għattakkis zuħna saħna għal-festi tal-ejt li ġewna zuħna saħna għal-festi tal-ejt li ġewna zuħna saħna ġesu flimkien ma l-Spiritu Santu zuħna saħna ġesu flimkien ma l-Spiritu Santu zuħna saħna ġesu flimkien Il-ktib tal-Ġenesi
الكتاب tal-Ġenesì aktar minn ħutu il-kitaab tal-Ġenesì fix-Xuħitu u il-kitaab tal-Ġenesì fix-Xuħitu u ħutu li missierhom kienu jħobbu aktar minn ħutu kollha. U ħutu li missierhom kienu jħobbu aktar minn ħutu kollha. U ħutu li missierhom u ħutu marru jiraw l-imrijiet li missierhom u Izrael li missierhom ara ħutek qegħdin u Izrael li missierhom ara ħut u rħira Giuseppe ara ħubhom f'Dotan. U rħira Giuseppe ara ħubhom f'dakemm wasal ħdejhom ftehmu kif ara ħubhom f'dakemm wasal ħdejhom ftehmu kif ara ħubhom f'dakemm dew ħanoqtluh u nixħan ara ħubhom f'dakemm dew ħanoqtluh bima selvaġġa nixħan ara ħubhom f'dakemm dew ħanoqtluh tiegħu. Ara ħubhom f'dakemm dew ħanoqtluh tiegħu u qalulhom u zit jgħidilhom Ruben u zit jgħidilhom Ruben tmiddux idejkom fuqu tmiddux idejkom fuqu u jroddu lil missieru tmiddux idejkom fuqu li mali Giuseppe wasal ħden ħutu tmiddux idejkom fuqu li mali Giuseppe wasal ħden ħutu tmiddux idejkom fuqu li mali u xaħtuh fil-bir xaħtuh fil-bir kif refu għajnejhom Ismailin kif refu għajnejhom Ismailin bid-dragant il-balz bid-dragant il-balz x'sen daħlu jekk noqtlu x'sen daħlu jekk noqtlu bdejna fuq Aşħuna u laħamna Aşħuna u laħamna u ġibdu l-Giuseppe u u ġibdu l-Giuseppe l-Izmail u l-Giuseppe il-Giuseppe Salm responsorjali Mulej fl-salm responsorjali il-mulej bat il-ġoħ mulej fil-qamħ il-mulej bat il-ġoħ mulej fil-qamħ il-Giuseppe mibjuħ bil-mulej fil-qamħ il-Giuseppe mibjuħ bil-mulej fil-qamħ il-tajjen dawru bil-ħadi mulej fil-qamħ il-tajjen dak li dawru bil-ħadi mulej fil-qamħ il-tajjen bieħ ħarġitu fil-qamħ il-tajjen bieħ ħarġitu dak li jaħkem il-popli dak li jaħkem il-popli niftakru mulej niftakru mulej u tifir li lek u tifir li lek u tifir li lek u tifir li lek قال الابن الوحديني مش قال الابن الوحديني مش قال التي يفير المولي معكم المولي معكم فداك الزمان الأساسين الكبار فداك الزمان الأساسين سموا بارابولا أخرى الأساسين سموا سرابولا أخرى الأساسين سموا تلالة حيط تسيح مرة الأساسين سموا تلالة حيط تسيح مرة الأساسين سموا للشبديوة أسير الأساسين سموا للشبديوة أسير الأساسين سموا للبات للأدياتيو أنداو الأساسين سموا للبات للأدياتيو أنداو الأساسين سموا للبات عبد الأدية أساسين سموا للبات عبد الأدية أساسين سموا للبات عبد رجبات سموا للبات عبد ترمن أبل رجبات سموا للبات عبد ترمن في الآخر عبد ترمن
fl-aħħar terminaw lill-libnu il-bdiewa bdew jgħidu terminaw lill-libnu il-bdiewa bdew jgħidu terminaw lill-libnu jew nieħduh aħna terminaw lill-libnu jew nieħduh aħna fil-barra terminaw lill-libnu jew issa terminaw lill-libnu x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta issa terminaw lill-libnu x'jagħmlilhom jaqridhom blaħna lill-libnu taħ x'jagħmlilhom huma jaqridhom blaħna lill-libnu taħ x'jagħmlilhom huma li jroddulu il-frott fi żmien taħ x'jagħmlilhom huma li jroddulu il-frott fi żmien taħ x'jagħmlilhom huma li jroddula li l-ġebla li wax li l-ġebla tax li l-ġebla li wax ħaġa tal-aġeb fajnejn ħaġa tal-aġeb fajnejn ġebla tittieħed minn għandkom ġebla tittieħed minn għandkom tifla tiegħu il-qassisin il-kbar il-qassisin il-kbar jridu jaqbduh taħt idejhom imma biżgħu min-nies jaqbduh taħt idejhom imma biżgħu min-nies jaqbduh taħt idejhom il-kelma tal-mulej ġuh taħt idejhom il-kelma tal-mulej ġuh taħt idejhom il-kelma riflessjoni jekk ċkejkna f'idejhom il-kelm la riflessjoni jekk ċkejkna f'idejhom il-kelm kif rajna kemm fil-parabola kif ukoll fl-rajna kemm fil-parabola kif rajna żar mill-ħuħ kif rajna żar mill-ħuħ joqtol kif rajna żar mill-ħuħ jikseb affarijiet materjali żar mill-ħuħ jikseb affarijiet materjali żar mill-ħuħ jikseb huma inkisra żar mill-ħuħ jikseb huma inkisra kemm persuna żar mill-ħuħ jikseb huma minħabba biċċar jikseb huma minħabba flus biċċar jikseb huma wieħed lill-ieħor jikseb huma wieħed lill-ieħor il-bdiewa tkellem minnhom Ġesu jgħidu sentenza tkellem minnhom Ġesu profetika jgħidu sentenza tkellem minnhom Ġesu profetika biex il-wirt tiegħu nieħduh minnhom Ġesu profetika biex il-wirt tiegħu nieħduh minnhom Ġesu biex ħadna il-wirt Ġesu biex ħadna il-wirt Ġesu Kristu Ġesu biex ħadha l-ħaj u x'hemm ridtu x'aħna ħadha l-ħaj u x'hemm ridtu x'aħna ħadha l-ħaj ma writniex il-ġid tal-art x'aħna ħadha l-ħaj ma writniex il-ġid tal-art x'aħna ħadha l-ħaj bil-mawribba ta' Alla l-Missieħ x'aħna ħadha l-ħaj bil-mawribba ta' Alla l-Missieħ x'aħna ħadha l-ħaj bil-mawribba post fejn nistgħu fejn nistgħu nitolbuh il-mulej nitolbuh il-mulej bit-tama dan ħafna żmien dan ħafna żmien dan għal dak biss li għandna bżonn dan għal dak biss li għandna bżonn fid-djar tagħna jew biss li għandna bżonn fid-djar tagħna jew biss li għandna bżonn fid-djar il-xulxin ingawdu li għandna bżonn fid-djar il-xulxin ingawdu li għandna bżonn fid-djar il-xulxin magħna id-dar nagħlmu magħna id-dar nagħlmu magħna nagħmlu dak li kol kemm magħna nagħmlu dak niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek jew insibu ħin biex bħala familja nitolbu flimkien biex bħala familja nirringrazzjaw il-mulej ta' dak kollu li huwa jagħmel magħna tal-ħniena tal-paċi tat-tama li huwa kontinwament iressaq fil-qalb tagħna.
ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna, jew nrisqu b'fiduċja it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex f'dan iż-żmien hekk għażiż u sabiħ tar-Randan Qaddis tkompli tenna u tressaqna permezz tax-xandir tal-kelma lejn l-awtur tal-ħajja, lejn l-għajn tal-ħnina. Nitolbu għall-gvernaturi biex b'responsabilità, b'imħabba u bozza ikomplu jieħdu deċiżjonijiet importanti biex jgħinu l-bniedem isib il-paċi tiegħu. Nitolbu. F'dan iż-żmien partikolari ejjew impoġġu bl-interċessjoni ta' Omna Marija lil pajjiżna. Jew nresqu l dawk il-persuni li huma maħkuma minn din il-marda. Nresqu wkoll ma ninsewx li t-tobba, l-nurses li tant qegħdin jaħdmu għal ġejt tal-umanità, għal ġejt tagħna biex il-mulejjeżhom ħarstu fuqhom u jgħinhom f'kol dak kollu li huma jwettqu. Nitolbu biex il-mulej jiġib il-paċi fil-familji tagħna, partikolarment f'dawk il-familji fejn hemm il-ġlied, fejn hemm nuqqas ta' ftehim, dan kollu minħabba l-wirt. Għana l-mulej li aħna ma jortux qalbna ma dak li jgħaddi, imma ma dak li jibqa' għal dejjem. Nitolbuk mulej minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Kompli jixħet il-barkit tiegħek fuq il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-marda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom kemm fid-djar kif ukoll fl-isptarijiet tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Missier Qaddis dawn it-talbiet tiegħek. Ixħed f'qalbna l-ispirtu tiegħek ħalli kontinwament ikompli jfakkarna fl-ġubijiet kbar li inti tagħmel għalina. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-dej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-tiġid tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Xerret fuqna u Alla il-ħnina tiegħek biex tħejjina sew għaċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-mistieri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti ridna nofrulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb
ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżina u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokoltana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nilbisem bil-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Sultana fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew jeżjes nitolbu tassew biex is-saltan fostna is-saltna ta' Ġesu. Is-saltna ta' Ġesu hija saltna ta' paċi, ta' ħniena, ta' maħfra. Aħna li writna dan kollu ejjew nitolbuh jagħtina l-qawwa biex naħfru lil xulxin. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jixfoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda jitkellma waħda u ruħi tkun infejqa. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu tiegħi. Jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninferet minnek. Ġesu tiegħi rasek l-Aziza kien gizmek dak ix-xejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer u ħejn. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamel nitolbuk li aħna nħabirku tajjeb għalija biex niksbu ilena ta' dejjem bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nejdu fl-imkien 3 Ave Marijiet lill-Omna Marija kif talbitna minn dan il-post għażiż biex hija tkompli tbirek il-familji tagħna, il-pajjiżna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Itlob għalina mid-dembin. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja,
ħarstek fuqna dejjem żomm.